Matul dawn il-jumejn kienu bosta l-persuni li ħallew il-messaġġi tagħhom biex isellmu il-memorja ta' Robert Arrigo filwaqt li waslu ringrazzjament għal ħidma imprezzabbli tiegħu fih dan il-Partit Nazzjonalista kif ukoll fil-qasam turistiku u dak sportiv. Robert Arrigo miet nhar it-tlieta li għadda fl-età ta' 67 sena wara battalja kontra l-marda tal-kanċer. Huwa kien elett fil-Parlament għall-ewwel darba fl-2003 u baqa' jkun elett f'kull elezzjoni li saret bl-aħħar waħda tkun biss 6 xhur ilu. Arrigo jibqa' mfakkar bħala ex-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista u serva wkoll bħala chairperson tal-mida tal-partit. Robert Arrigo kien miżżewweġ il-Marina u kellhom żewġ tfal. Apparti x-xogħol imprezzabbli li wettaq matul is-snin fil-politika, Robert Arrigo serva wkoll bħala President tal-Klabb tal-Futbol ta' Sliema Wanderers, Viċi President ta' Neptune u kien Sindku ta' Sliema. L-aħħar tislima li Robert Arrigo se tingħata s-sibt fl-10 ta' filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan. Il-funeral se jixxandar live fuq Net Television biex xandira tibda fid-9:30 ta' filgħodu. It-tebut ta' Robert Arrigo se jitlaq mill-Kamra Mortwarja tal-Isptar Mater Dei u jieqaf fil-Pjazza ta' Spinola. Minn hemm jibda korteo akkumpanjat mill-Banda San Girgor u mill-Banda San Ġiljan fejn imbagħad għal ħabta tal-10 fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan tibda qudiesa li fija se jingħata l-aħħar tislima.